Zawġ punti, l għal puntu għu, naħseb il-li e, meta konna morru fl iskejjer għaxna e, fi jessan bidlet, imma specialment fil-bidu, konna najdu l-tfal, kemm id-droga jahazina. Naħseb konna minna l manafu t illi l-messaċ il l-alkohol u għatajjeb. U fil-verita, l-ikbar problem li għanna f-Malta ta' droga imma jgħata l-alkohol. Naħseb dikti r-rezulta edukazzjoni li minn għalina konna etnatu l tfal It-tini punt għallura iġi illi nibza illi meta najdu il-ħaxixa nitrattawa mot imma drogi l-oħra nitrattawa mot jħor. Nibza li sinkunu nibatu l-istess messaċ. Din id-darba ma se idulom ħaxixa okej okay, id-drogi l-oħra le. Però ma jfissirx li għallu naqbel illi il il-piena għanda tkun tal ħaxixa daqs drogi l oħra imma bil-maqlub. Jena naħseb illi manduħx ikun hemm distinzjoni la bej l-ħaxiċa u laqqas bej drogi l oħra dini ja kummedja fl-opinjoni għaj li nablu din id distinzjoni Ħaxixa ok u l oħrajn le, kollox ok, kollox ħazin, imma kollox ok u minti ser il-ħabs. Kollox, Id-distinzjoni ja perikulusa ħafna. Id-tini punt li nix teqnamel uwa illi eh, tajjeb illi nejdu li fess offender u l ewwel darba sejrin il-ħabs imma jien nix teqnsaqse li l-ministru għonek. Finalment, xaħat sejjer il-ħabs għax jien għandi feeling illi għanka b'dil-proposta rajtak l-darbiet jien l white paper. Im, jimmini x-avukati, ma' emm indikazzjoni ċara illi finalmente għak jibqa ħatib rifiuta. Għoġħu se għuġħu droga għuġħu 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 ħabs u l ħabs, li għuġħu